il-partit u tagħna il-koll mingħajr distinzjoni. Huwa tagħna l-koll ġifieri mill-kap sa dak li jaħseb li żar wieħed, li għalija mhu ħadd li żar wieħed, il-koll indaqs. U kulħadd hu bżonn juża il-partit, hekk tallimt jiena. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus għadda dan il-messaġġ waqt li kien intervistat fil-programm fid-dettall fuq Net Television fejn spjega kif ir-riżenji tal-aħħar jiem juru lil individwi li jiffurmaw il-Partit Nazzjonalista dejjem iġibu lill-partit l-ewwel u qabel kollox. Mistoqsi dwar il-futur tal-Partit Nazzjonalista u spjega li l-partit għandu l-istrutturi li jieħdu ħsieb it-tmexxija, hemm in-nies li qed jgħinu fir-riformi bħal Wisgalja, hemm il-grupp parlamentari u hemm il-medja li kollha għandhom funzjoni fil-futur tal-partit. Iżda David Aġus qal li filwaqt li l-Partit Nazzjonalista jrid ikompli jissaħħaħ bir-riformi li bdew iseħħu ma jridx jieqaf isus wara dak li qed jagħmel il-gvern. Ma nistgħux aħna nħallu l-ikbar skandlu, l-ikbar oxxenità ngħidilha jien riġrad minn ġo Kastilja fejn tisma' fil-qrati tagħna b'xieda ġuramentata li dak li seħħ fil-qtil fl-assassinju ta' ġurnalista wara kien hemm nies minn Kastilja. Ma nistgħux ninsew li kellna ministri li rreżenjaw, Prim Ministru li rreżenja, għamel sentej biss Prim Ministru għaliex irreżenja. Għax m'hemm xejn. Fl-intervista ma' Luis Tedesco, David Aġus saħaq li l-Partit Nazzjonalista jrid ikun hemm għall-poplu. Il-Partit Nazzjonalista jrid ikun hemm on all fronts. U appella lil kull min irid jara li l-pajjiż ikollu oppożizzjoni b'saħħitha biex jitwassal messaġġ ta' għaqda u biex kulħadd juża l-enerġija kollha tiegħu f'ħidma flimkien.